Insellmilkom u nilqakom għat-tielet programm mis-sensiela il-Kontrrevoluzzjoni. Illum jiena flimkien mal-President tal-Għaqda għaċ-ċiviltà għad-Defiża taċ-ċiviltà Nisranija pro-Malta Kristjana, is-Sur Filip Biti. Ħanitkellmu fuq ħanitkellmu dwar il-rivoluzzjoni ġewwa l-Knisja. Dan huwa suġġett importanti ħafna, partikolari ħafna għaliex xi ħaġa li qed taffettwana direttament anke għalina li nemmnu li aħna Kattoliċi xi drabi jkun hemm sitwazzjonijiet fejn ngħidu ma kif dak is-saċerdot kellem hekk jew kif fil-Knisja ġrat din il-ħaġa. U r-riżultat ikun illi riżultat ta' infiltrazzjoni ta' problemi li ilhom ġejjin 20 ta' snin u forsi aħna bħala nies illi fil-ħajja tagħna ngħixu b'ċertu hektik nes ngħidula u taħdem da ma tagħtix każ. Ma nkunx qed nindunaw li daw il-problemi jkunu daħlu u jaffettwaw il-mod kif il-Knisja joħorġu ċertu affarijiet minnha li ma jdoqqonniex jew inkella ma jmorrux mal-ħsieb Kattoliku kif aħna mrobbijin u ġejna Malmin minn mindu konna żgħar sal-lum. Għalhekk issa aħna filmat fuq dan is-suġġett u wara jiena u s-Sur Biti niddiskutu fuq da suġġett tant importanti u delikat. Kif rajna fiż-żewġ taħdidiet ta' qabel, in-natura ta' rivoluzzjoni antikristjana, anzi speċifikament antikattolika. Iżda l-aktar li tolqtok hija l-infiltrazzjoni ta' rivoluzzjoni fil-Knisja Kattolika, kif seħħet u x'effett qed tħalli din irridu neżaminaw sew. Il-bidu, ir-Rivoluzzjoni Franċiża kienet waħda mdemma li waslet għal persekuzzjoni ħarxa fuq il-Knisja Kattolika. Matul is-seklu 19 u 20 naraw attakki qliel minn elementi rivoluzzjonari fl-Ewropa u fil-kontinent Amerikan. Beluf jekk mhux miljun ta' martri, iżda fl-istess waqt naraw proċess ta' infiltrazzjoni ispirat bix-xewqa li l-Knisja tkun parti minn dinja moderna li qed tibda tinbidel b'rata maġla. Ħa nagħtu ftit eżempji żgħar hawnhekk. Fis-seklu 19 kellek attentat fl-Ewropa sabiex jaqgħet il-liberaliżmu li ħareġ mir-Rivoluzzjoni Franċiża jiġi adottat minn ħassieba Kattoliċi li xtaqu jaġġornaw it-tagħlim tal-Knisja. Kellek ħassieba bħala Menar li ppruvaw iżewġu ideat egalitarji u sekolaristi tal-Lumiliżmu u liberaliżmu. Bosta drabi kellek ukoll attentati sabiex jiġu miż-żewġin id-dottrina Kattolika flimkien ma' ideat isperati mis-soċjaliżmu. Dan wassal sabiex il-Papiet minn Grigor 16, Piju 9, Iljun 13 u speċjalment San Piju 10 jiġġieldu kontra dawn l-ideat żbaljati. Kellek kundanni fosthom is-sillabu tal-Erjuvi tal-Papa Piju 9 fejn naraw numru ta' kundanni ta' ideat u l-enċiklika Pascendi Dominici Gregis tal-Papa San Piju 10 li kkundannat l-iżbalji ta' dawn l-ideat kif ukoll tal-ideat li jissottomettu t-teoloġija għax-xjenza billi sejħilhom l-ereżija tal-Moderniżmu li hija s-somma jiġri l-ġabra ta' kull ereżija. Aspett ieħor inkwetanti tfaċċa kien dak tal-Amerikaniżmu ispirat mill-ideat Ewropej li semmejna qabel. Dan kien attentat biex jintegraw il-kulturi diversi li kienu jeżistu fl-Istati Uniti mal-prattika u teoloġija Kattolika. Fost dawn kellek ħassieba bħala Isaac Hecker li saħansitra bl-ħsieb tagħhom kellek periklu ta' relattiviżmu u theddida għall-uniċità tal-Kattoliċiżmu. Dan il-kurrent ġie kkundannat mill-Papa Leon 13 fid-dokument Testem Benevolenzja Nostra. Fis-seklu 20 tfaċċa n-Nouvelle Theology u teoloġija tal-liberazzjoni. Minkejja l-kundanna u l-azzjonijiet tal-Papiet li ried imsemmija komplew jinfirxu, speċjalment f'universitajiet u seminarji fi Franza u l-Ġermanja, fejn tfaċċa moviment tal-bidliet teoloġiċi u liturġiċi, dik li kienet tissejjaħ Nouvelle Theology. Dan il-moviment kien immirat li ħodha kontra dik li kienu jsejħula riġidità imposta minn San Piju 10. Fost dawn kellek teoloġi bħal Henri de Lubac, Pierre Teilhard de Chardin, Hans-Urs von Balthasar, Yves Congar, Karl Rahner, Hans Kung, Edward Schillebeeckx, Marie-Dominique Chenot u saħansitra Joseph Ratzinger. Bosta minnhom daħlu f'kontroversji dwar l-infallibilità papali, l-awtentiċità ta' rakkonti bibliċi, anki saħansitra l-Verġinità ta' Marija. Minkejja li kellek teoloġi bħal Reginald Garrigou Lagrange li l-influwenza ta' dawn it-teoloġi żdiedet mal-konċilji li kombattewha, ġifieri, imma mbagħad l-influwenza ta' dawn it-teoloġi żdiedet
mal-Konċilju Vatikan it-Tieni, b'numru minnhom jiffunzjonaw bħala periti ta' dan il-Konċilju. Din l-influenza waslet għal form ta' ekumeniżmu jiġħad il-pjumat tal-fidi Kattolika, relattiviżmu, sfenat u l-axkezza fit-tagħlim dwar il-moralità tal-Knisja u saħansitra d-domma. Kurrent li mbagħad affettwa ħafna l-proċess rivoluzzjonarju fil-Knisja hija dik tat-teoloġija tal-liberazzjoni, moviment mibni fuq it-tagħlim u ħidma ta' teologi bħal Leonardo Boff, Gustav Gutierrez kif ukoll isfijiet bħal Dom Helder Camara u Pedro Casaldikas. Dan il-moviment jista' jitqies bħala moviment Marxista mlibbes libsa nisranija użat bl-iskuża li postijiet Latin Amerikani jridu jgħaddu minn rivoluzzjoni u minn proċess rivoluzzjonarju mbirka mill-Vanġelu. Saħansitra kellek saċerdoti jingħaqdu mal-gwerilli bħal Camillo Torres Restrepo li miet jitqabad bħala rivoluzzjonarju. Din it-teoloġija kienet ikkundannata sew mill-Papa Ġwan Pawlu II u sew minn Papa Benedittu XVI, però llum donnu qed jiġu aċċettati. Minkejja l-attiviżmu tal-proponenti tal-teoloġija l-Amerika Latina tilfed komunitajiet sħaħ ta' Kattoliċi li ħassew li mhux qed isibu l-Evanġelu fija. Dan l-aħħar il-loġika tal-infiltrazzjoni qed tinħass aktar fil-laħam il-ħaj fil-Knisja meta ġiet tadotta tradizzjonijiet tribali u drawwiet bħalma rajna fis-Sinodu tal-Amazzonja biex bijat tal-Paċamama kif ukoll pożizzjonijiet ambigwi u saħansitra li jmorru kontra l-moralità Kattolika f'tagħlim rigward koppji u atti sesswali ta' nies tal-istess sess. Fl-episodju li jmiss se nitkellmu fuq il-kontrarevoluzzjoni, u kif din isservi ta' antidotu ta' dan kollu. Tajjeb, ningrazzjakom tal-li tisseguna. Issa ħanamlu ftit ħanitkellmu diskutu jiena u s-surbiti dwar dak li rajna. Issa ħafna drabi jiġri li meta naqbad xi diskursat jgħidulek imma l-Knisja hemm bżonn tadatta ruħha żmien, speċi taġġorna t-teoloġija tagħha, tbiddel it-tagħlim biex tiġbed iż-żgħażagħ, il-famuża skuża taż-żgħażagħ. Dinha ilna nisimgħuha issa 70 sena mis-snin 60, fatt illum iż-żgħażagħ ta' dak iż-żmien saru n-nanniet, jiena ħobb ngħidlhom iż-żgħażagħ ta' 70 u 80 sena li ħafna drabi huma dawk li iktar jimbuttaw dawn l-affarijiet għax kultant tiskanta ż-żgħażagħ li huma proprju żgħażagħ ma tantx ikunu interessati u dak fejn ma iż-żgħażagħ ta' 70 sena donhom jqogħdu jaġġornaw u jagħmlu. Allora, dina verament edha tajn meta l-Knisja tibdel it-teoloġija tagħha, t-tagħlim tagħha, tadotta daw l-idejat rivoluzzjonari, hemm verament tkun qiegħda timxi għal mal-missjoni ta' Kristu. L-ewwel qed insellimlek Carmelo. Trid tara il-prova, l-Ingliżi jgħidu the proof of the pudding is in the eating. Ħares li hemm ir-riżultati li ħarġu wara l-Kunċilju Ekumeniku Vatikan it-Tieni illi seħħ bejn 1962 u 1960. Papa Ġwanni 23 qal meta għamel ħabbar il-Kunċilju qal biex indaħlu ftit arja friska fil-Knisja u naġġornaw ruħna mal-kurrenti tad-dinja. U waqt il-Kunċilju ġara dak li ġara, ħarġu ħafna dokumenti lingwaġġ sabiħ, uħud mid-dokumenti fil-femma tiegħi problematiċi anke mill-aspett dottrinali, imma wara li qalqet il-Kunċilju qalu mela aħna issa ħammorru u naffrontaw id-dinja mod differenti u li ġara kien li l-Knisja minflok marret biex tevanġelizza d-dinja, id-dinja evangelizzat il-Knisja. Mela, u nistgħu nħarsu lejn dak li ġara wara, mela wara 1965 u kien hemm dak iż-żmien ir-revoluzzjoni sesswali u l-hippies u d-droq u t-taħwit kollu. Minflok il-Knisja qalet id-dottrina u t-tagħlim iridu nsaħħuhom, sfortunatament qalu ejja naġġornaw ruħna għal kif jaħseb il-bniedem modern. Mela kif il-bniedem modern jemmen fil-free love u fit-taħwit u fid-drogi jridu nagħmlu allowances għal dawn l-affarijiet. Issa Sidna Ġesu Kristu x'qal? Morru f'kull pajjiż u xerdu l-fidi tiegħi. Ma qalx issa mbagħad wara 2000 sena bidlu u għawġu t-tagħlim tiegħi biex taġġorna. Jiġifieri l-essenza tal-Kristjaneżmu wara kollox l-unika forma korretta tal-Kristja hija l-Kattoliċiżmu. Ma tistax tinbidel. Jiġifieri jien nibża meta nisma' ħanbidlu t-tagħlim, kif tista' tbiddel it-tagħlim inti?
meta trid tkun fidili li jsidna Ġesu Kristu. Xiex ħanibdaw nawġu nbidlu l-bid. Per eżempju, jekk Kristu kundanna d-divorzju l fejn se ngħidu, x'nagħmlu issa ngħidu, issa nagħmlu allowances u naġġornaw ruħna u niddjala. Inti trid tkun Kattoliku in season u out of season. Bid-diffikultajiet kollha li trid tiġġor. Issa ir-riżultati ma tantx jidhru sbieħ għax wara dan l-aġġornament kollu ħana laqgħu u dal-xqal illi din l-arja friska, il-knejjes batlu. Is-seminarji tbatlu, ereżijiet bdew jiżdiedu fil-Knisja, qatt ma rajna daqshekk ereżijiet jiżdiedu fil-Knisja. Ġlied intern bej isfijiet bej kardinali, saħansitra anke fil-Vatikan. Kien hemm anke ċerti dokumenti tal-Vatikan n-nies jistaġbu it-tip ta' diskors li hemm fihom, ġifieri il-frott ma tantx jidher sabiħ ta' din biċċa xogħol. Xi min joġġezzjona u jgħidlek le għax hemm bżonn ikunu moderni u kun modern kemm trid. Ma sax tawweġ imma it-tagħlim, ma sax tawweġ il-Vanġelu biex tkun minn għalik modern. Ekku, fil-fatt il-kontinuazzjoni li bej Kristu u l-Knisja hija sinjal ċar tal-missjoni divina li Ġesu Kristu ta' l-Knisja tiegħu. U fil-fatt waħda mill-affarijiet li tixxukkjak u ħafna nies forsi kien ħarbitilhom kien meta miet il-Kardinal Carlo Maria Martini ta' Milan u niftakar jien għandi drawa qabel ma nidħol fil-għodok meta mmur fuq ix-xogħol nħobb nidħol nsib xi ħawnud minn daw tal-kafè noqgħod immur nieħu kafè minn hemmhekk u noqgħod nissemma naqra x'ikun għaddejjek u niftakar kien hemm wieħed daħal kont sorpriż ovvjament għal għax il-Kardinal il-Knisja ilha 200 sena lura u daw ishom daw jaqblu sa x'fehmu l-bambin bisjaf, però Kiena fimx kienet jgħid il-Kardinal Martini, kienet jgħid l-Knisja propju ma adottax il-valur tal-Illuminizmu li kienu sena ilu. Biex ta' kemm li kollok kardinal prinċep tal-Knisja qed jitkellem dal-mod hija inkwetanti għax nafu l-valur tal-Illuminizmu kienu dawk li l-Ewropa skristjanizzawha. Ġifieri huma affarijiet li inkwetanti. Issa ħafna drabi tisma' min jgħidlek imma l-Knisja hemm bżonn tiddialoga mad-dinja biex tifhimha u niddialogaw. U in teorija li inti titkellem ma' xi ħadd li mhuwiex tal-istess opinjoni, in teorija huwa tajjeb. Imma fil-prattika dak li jsir ikun dialogu ta' veru jew inkella xi ħaġa oħra u għaliex hija ta' periklu meta jkun qed jiġru dawn l-affarijiet. X'inhu l-kunċett ta' dialogu? L-awtur ta' dan il-ktieb Revolution and Counter Revolution għandu rida xejn lit-telespettaturi, il-professor Plinio Correa de la Vera kien kiteb ktieb ħafna tajjeb fuq id-dialogu. U kif il-mentalità tiegħek bil-mod il-mod jinbidel mingħajr ma tinduna. U tasal għal pożizzjonijiet totalment kontra l-pożizzjonijiet oriġinali li kellek minħabba dal-proċess. Fih nissu dialogu m'hemm xejn ħażin. Imma kif tmexxi d-dialogu importanti. Għaliex? Għax għal dawn l-aħħar 65 sena aħna l-Kattoliċi u l-Knisja tagħna id-dialogat mad-dinja, imma aħna dejjem kellna nagħmlu kompromessi fuq l-affarijiet kollha. Ma nadax dialogu. Għax id-dialogu jien nifhem milli aħna id-dialogu għandu jkun illi parti waħda tressaq il-pożizzjoni tagħha ċar kemm jista' jkun forsi b'mod diplomatiku ma mingħajr ma jbiddel il-verità biex ma joffendix il-parti l-oħra, imma trid tkun ċar fid-diskors tiegħek. Il-proċess ta' dialogu li żar dawn l-aħħar 60 sena. Ma id-dialogu ma kienx ċar, il-messaġġi kienu kontrastanti, ċerti affarijiet ma kienux koerenti, u dejjem kienet il-Knisja illi kellha tieħu pass lura, 4 passi lura. Ara pereżempju d-dialogu li kellna mal-pajjiżi komunisti wara l-konċil. X'ħadet il-Knisja? Għall-persekuzzjoni tal-Knisja komplet, il-Kardinal Minzenti ġie mneħħi mill-Arċisqof ta' Budapest minn Papa Pawlu VI biex jintoġob mal-Gvern Komunista Ungeris. U fl-istess ħin u dak iż-żmien imbagħad l-Arċisqof Casaroli, mbagħad li sar Kardinal Casaroli, segretarju tal-Istat fi żmien il-pontifikat ta' Papa Giovanni Paolo II, dak imar il-Kuba fis-snin 70 jidhirli u ta' konferenza stampa fejn qal il-Kubani kollha kuntenti taħt ir-reġim Sovjetiku u Komunista ta' Fidel Castro. Mela dan id-dialogu li ridna il-Knisja tas-Silenzju fil-pajjiżi tal-Vant, tal-Asja komunista u soċjalista, dak għandna l-għajnejna u l-persekuzzjoni għalihom. Mbagħad immorru nitkellmu u niddialogaw ma' dawk li literalment iridu jkissru l-Knisja
u isu xejn mhux xejn. Fil-fatt għadna kif rajna din il-ġimgħa stess il-ftehim bejn ċ-Ċina u l-Vatikan reġa' ġeddet li permezz tiegħu l-isfijiet li tant irreżistew l-attentat biex il-Knisja tinħataf mill-istat u spiċċaw persegwitati il-ħabs, dawn komplew jitwarbu biex jiġu minflokhom nies appuntati mill-istess Partit Komunista biex imexxu l-Knisja Kattolika fiċ-Ċina. U dil-ħaġa turi kemm aktar mill-dialogu hija kapitulazzjoni. Jiena min forsi jixtieq anki jaqra xi daqsxejn nistieden il-min jekk issibu xi ħadd minnkom il-telespettaturi, issibu l-awtobiografija tal-Kardinal Minzenti u taqraw l-aħħar parti tagħha li fiha jsemmi kif hu stess kien ġie tradut mill-Vatikan. Il-ġridana ġieled ġlieda sħiħa għamel snin twal il-ħabs, persegwitat l-ewwel minn Nazisti u mbagħad mill-Komunisti. Kellu mbagħad jisib refuġju fil-Ambaxxata Amerikana mistax joħroġ minn hemm sakemm tħalla jitlaq mill-Ungerija imur fil-Punent. U minkejja kollox, minkejja li tant iddefenda l-Knisja li tant kien iħobb u taħajtu għalija, ġie literalment tradut mill. Ejja, U dal-proċess ta' infiltrazzjoni. Żgur, dik kienet ġurnata sewda ħafna fl-istorja tal-Knisja meta ġie mneħħi minn Arċisqof ta' Esztergom, il-primat tal-Ungerija x'kien verament kardinal apostoliku, difensur tal-fidi kattolika kbira ġewwa l-Ungerija u letteralment ġie tradut mill-Vatikan fisem dan id-dialogu li l-Vatikan ridet mal-pajjiżi komunisti. Nerġa' nirrepeti minn li ma' dialogu frott tajjeb ma ħareġ xejn għax il-persekuzzjoni tal-Kattoliċi żdiedet u nixtieq inżid oħra inti għadek kif semmejt il-kwestjoni jew it-trattat maċ-Ċina bejn il-Vatikan u ċ-Ċina illi ġie mġedded, veru. Sal-lum it-test ta' dan id-dokument ma ġiex ippubblikat mill-Vatikan la mill-Gvern Ċiniż qed jinżamm mistur u segret fuq insistenza tal-Gvern Ċiniż. Aħna llum il-ġurnata l-Knisja titkellem favur trasparenza u onestà u dawn l-affarijiet u mbagħad trattat daqshekk importanti, daqshekk kruċjali għall-Kattoliċi Ċiniżi Alla jbirek jinżamm mistur sija mill-Vatikan u sija mill-Gvern Komunista Ċiniż. Imma mill-Komunisti Ċiniżi ma tistennix aħjar. Imma mill-Vatikan wieħed seta' jistenna ħafna aħjar. U fil-fatt dan naraw across the board. Per eżempju, tkellimna semmejna s-Sinodu tal-Amazzonja u dak il-famuż ritwali li saru quddiem il-Paċamama u dan kollu u kien hemm meta xi ħadd staqsa u mbagħad ma anki ġurnalist li mhux ġurnalist lajk, ġifieri midiblu ma' Reuters kien. Anki f'postijiet sabu li 80% tan-nies li jgħixu fl-Amazzonja kienu Kattoliċi u ma baqgħux. Ħafna qalbu Evanġeliċi. U darba minnhom xi ħadd maru għal speċi għal aħna l-Kristu ridna. U ma tbejniex insibu fil-Knisja Kattolika. Ġifieri u din hija traġedja l-kbira ta' dal-kurrent ġdid tal-aġġornamento li suppost kellu jkun il-tieni rebbija tal-Knisja minflok spiċċa ħarifa. Żgur. U la semmejt l-Amerika Latina, l-Brażil, interessanti wkoll illi partikolarment fl-Amerika Latina, fil-pajjiżi kattoliċi, kattoliċissimi tal-Amerika Latina, eluf u eluf jekk mhux miljuni ta' kattoliċi saru protestanti, letteralment għax talbu rivelazzjoni minflok rivelazzjoni tagħhom rivoluzzjoni. U hija ħasra kbira illi llum il-Brażil, pereżempju, dawk hemm miljuni li kollha kienu kattoliċi u llum saru evanġeliċi, saru protestanti għax ma qablux mal-fatt li l-Knisja minflok tippritka l-Evanġelu kienet tippritka l-korrettezza politika u t-teoloġija tal-liberazzjoni. Fil-fatt, ftit tal-xurilu kelli kont qed tagħmel xi kateċiżmi ma' wieħed żagħżugħ minn El Salvador u xxukjatni dana ġifieri ġu twilet familja protestanta, ma dik kien kattolika. Imma l-ammont tal-im żbaljat li kellu fuq il-kattoliċiżmu da kien jaf li aħna insara. Ġifieri biex dan pajjiż ismu El Salvador, il-pajjiż imsemmi għal Ġesu Kristu Salvatur. Salvatur. U dan għaż-żagħżugħ laqqas biss għandu idea li aħna bħala kattoliċi aħna nsara, dan beda jaħseb li aħna xi forma ta' pagani għax nadoraw l-istatu dal-affarijiet. U kienet interessanti għaliex meta tara da żagħżugħ li tifel sew ħanajtek jiġifieri jitkellem dal-mod tibda tgħid imma dil-ħsar. U dinha mhux biss qiegħda ġewwa El Salvador hija problema qiegħda Malta wkoll. Llum il-ġurnata għandna żgħażagħ li ifittxu lil Kristu fil-Knisja Kattolika u l-Knisja tant tibża
illi mbagħad ma jsibux sodisfazzjoni mwilek f'xi setta evanġelika. Tiġri hawn Malta wkoll. Tiġri. Ġrat u għadha tiġri Malta. Ġifieri hija xi ħaġa li hija traġedja. Allura argumenti ieħor li ġieli tisma' semmejna l-Amerika Latina u l-Amerika Latina li hija l-ikbar kontinent kattoliku fid-dinja jew kienet sa ta' żmien s'issa, ma qiegħda kif qegħdin l-Ingliżi jgħidu on the brink. U jsemmu lek imma t-teoloġija tal-liberazzjoni kienet frott ta' dialogu ta' ħsieb ta' situazzjoni partikolari li kien fl-Amerika Latina li jiena nemmen anke wara li tkellimt ma' nies mill-Amerika Latina ma hija situazzjoni partikolari xejn li hemm il-situazzjoni tagħhom hemm hija situazzjoni tagħna hawnhekk, jiġifieri l-istess tip ta' problemi jkun. Ma dejjem żammew qisu xi post eżotiku fejn kellhom ċirkustanzi allura adottaw dit-teoloġija tal-liberazzjoni illi suppost qegħdem biex taqbes għaż-żejr, aħna nħobbu ngħiduha taqbes għaż-żejr, jiena tbeżżan il-kelma żejr, mhux għax jien m'għandix simpatija ma' Batut, anzi bħala nisrani obbligati li niddefendu u ngħinu l-vulnerabbli, imma il-kelma żejr ħafna drabi tintuża biex naqsu u noħolqu sistemi li huma inġusti ħafna. Speċjalment meta nlibsu l-Kristjaneżmu ma' Marxiżmu. Hawnhekk kan nisqardaq xejn fil-ħajja personali tiegħi, f'mument minnhom minn ħajti kelli nagħmel xi riċerka li tinvolvi nitkellem u nirriċerka ma' nies li ġejjin minn pajjiżi li kienu taħt il-komuniżmu. U waħda fatt li xxukjatni kemm il-Marxiżmu kemm il-komuniżmu huwa għandu qoxra kważi taħjina, ma fil-verità jnażżal il-bniedem minn kull element uman tiegħu jiġi sottomess għall-istat. Allura din it-taħlita ta' Marxiżmu u Kristjaneżmu għaliex hija ħażina, għaliex kellek ikollok papijiet jikkundannaw, teoloġi jikkundannaw. Illum il-ġurnata donnu tinħarsu donnu del-kurrent fil-Vatikan li qed jagħlaq għajn waħda favorija, għadu kif mitgustjavu Gutierrez jgħidu. Ma fil-verità hemm kondanni sħaħ kontra t-teoloġija tal-liberazzjoni għaliex hija daqshekk ħażin, hekk qed naqbżu għażar dak qed jaqbes għaż-żejf x'hemm ħażin fija din. Għaliex it-teoloġija tal-liberazzjoni l-bażi tagħha hija Marxista mhijiex teoloġija issa, għax it-teoloġija hija l-istudju ta' Alla u l-affarijiet li għandhom x'jaqsmu ma' Alla. It-teoloġija tal-liberazzjoni mhijiex l-istudju ta' Alla, hija analiżi Marxista tal-bniedem u l-affarijiet li jduru mal-bniedem fis-soċjetà. Fir-realtà mi teoloġija xejn. It-tieni, u forsi iktar importanti, peress li bbażat fuq il-Marxiżmu, allura hija bbażat fuq il-mibeda tal-klassi, jew fuq il-ġlida tal-klassi. U juża l-anti-Marxisti li jgħid li l-istorja tal-bniedem kienet dejjem storja ta' materjaliżmu. L-ekonomija resqet l-istorja, mentri għalina l-insara mu veru xej. Għax l-istorja mhijiex immexxija mill-ekonomija jew mill-ġlieda bejn il-klassijiet soċjali, imma hija mmexxija mill-rida ħilsa tal-bniedem jekk irid ikun immexxi mill-Ispirtu Santu għal dawk li jaċċettaw ir-rida tal-Alla u għal dawk li ma aċċettawx ir-rida tal-Alla huma wkoll kellhom l-influenza fuq l-istorja. So, tant hija żbaljata t-teoloġija tal-liberazzjoni li tużi analiżi Marxista. Tajt li s-Sinjur minnu nnifsu huwa bniedem ħażin, minnu nnifsu. Ma jistax ikun li hemm bniedem Sinjur li huwa tajjeb li għandu kuxjenza. U l-foqra kollha huma tajbin, jiġifieri anke jekk hemm foqra ħallelin, diżonesti u dawk huma qaddisin. Allora hija teoloġija illi hija kważi in-negazzjoni jew l-antitesi tal-Kristjaneżmu. Sidna Ġesu Kristu mar jiekol ma' nies senjuri. Kellu ħbieb li kienu nies senjuri, niftakru Giuseppe ta' Arimatija, niftakru Nikodemu. Kellu ħbieb li kienu senjuri. Ma għadx jgħid illi s-senjuri kollha ħimorru l-infern. Imma teoloġija tal-liberazzjoni għax influenzata mill-Marxizmu minn din mentalità soċjalista illi tmexxi l-mibeda tal-klassi u l-ġlida tal-klassi. Jasal għal dawn il-proposti fejn jgħid isma' m'għandkomx hekk ħuduh u użaw il-vjolenza. U tielet ħaġa il-teoloġija tal-liberazzjoni tiġġustifika l-vjolenza biex iġġib il-kambjamenti fis-soċjetà. Xi ħaġa li għalina l-insar mhux aċċettabbli. Fil-fatt kellek każijiet, pereżempju semmejna l-Camillo Torres, Vestropo li kien saċerdot li qabad il-machine gun u mit jiġġieled, insomma f'evoluzzjoni. Kellek jew ċertu Taljan hemm kien jgħidu frate Mitra, Mitra għal-machine gun hemm
fil-fatt mbagħad dana ħassu li għalu stess f'intervista għal meta mbagħad bdejt ninduna qed nispar għal kif nista' jkun jiena nikkonsagra u nispar fl-istess waqt. Huwa waqaf minn parti, mhux waqaf minn gwelli, waqaf minn parti. Eventwalment mar l-Italja minn xi senta ilu, ġifieri marru l-Italja. Ma kellek din l-idea tas-saċerdot li jkun rivoluzzjonarju. Ma jfissirx li ma naħdux kontra l-inġustizzi fis-soċjetà, jew nkella ngħidu, imma hemm mod kif wieħed jieħodha kontra u anki ma tistax biex toħodha kontra l-inġustizzja toħloq inġustizzja akbar. U fil-fatt hekk kiteb dak iż-żmien il-Kardinal Ratzinger meta kkundanna teoloġija tal-liberazzjoni fid-dokument famuż Libertatis Nuntium. Fejn qal illi din it-teoloġija trid tissolvi l-problemi tal-inġustizzja billi toħloq inġustizzja ġodda. U tressaq dawn il-pajjiżi illi jgħidu li huma fil-proċess ta' żvilupp lejn mudell illi hemm fil-pajjiżi komunisti. Dix ġustizzja soċjali kien hemm fil-pajjiżi komunisti. Jgħidu kien hemm l-ugwaljanza, iva vera kien hemm l-ugwaljanza tal-faqar imma għax kulħadd kien fqir li l-uffiċjali tal-Partit Komunista. Kif qed il-komuniżmu li kienet hija l-inumanità tas-sistema kienet għax aħna nitkellmu fuq ħafna dittatorjat ma per eżempju, ħan nitkellem xi ħaġa li skoprejt u danna kien hemm kamp li jiena naf żgur anke tkellem ma' persuni li kellhom familjari tagħhom ġo fih, ġew post jismu Pitești ġew Rumanija, fejn litteralment il-bnier kienu fil-waqt li f'kampi ta' konċentrament kienu tal-Nazisti kienu joqtluk hemmhekk, kienu jivgassjaw kaħdmu tal-biża', dawn kienu bil-magħruf kienu literalment xogħolhom iġennuk. U dina xi ħaġa li pereżempju jġelduk mal-familja, ineħħulek kull umanità. U biex inti eventwalment il-vida tiegħek issir il-vida tal-Istat. U anke s-sistema edukattiva tagħhom kienet. Ġifieri hija xi tal-biża' anke jekk tara s-sistema Ċiniża taċ-Ċina komunista, hija xi tal-biża' u meta tisma' nies tgħidlek teoloġija taqgħet it-teoloġija mal-Marxiżmu. X'ta ngħidu? M'hemmx taqgħet il-Marxiżmu ħażin, huwa sistema ħażina kundannabbli u kundannata. Ġifieri. Issa, semmejna l-Kardinal Ratzinger, nafu dana anki fil-filmat jena qed speċi dana kien wieħed mill-periti tal-Konċil, anzi wieħed minn dawk tal-Nuvel Teoloġija biex niftehmu l-Nuvel Teoloġija ġdida li suppost kellha timmodernizza t-teoloġija. Però mbagħad f'mument inbidel Ratzinger. Ejwa. X'wassal għal din il-bidla fih? Well, dak iż-żmien Father Ratzinger kif inti kien espert wieħed mill-esperti tal-isfijiet Ġermaniżi fil-Kunċilju, kellu pożizzjonijiet avangwardisti ħafna u anke perikolużi hemm il-pożizzjonijiet teoloġi. Biżmien imbagħad ġie appuntat Arċisqof ta' Munich ġewwa l-Ġermanja u ta' kleriku intelligenti li kien anke meta kien progressista kien intelligenti. Ta' wasal għar-realizzazzjoni li dak kollu li kienet iseħħ wara l-Konċilju, skontu ma kienx konformi ma dak li l-Konċilju kiteb stess, il-Konċilju kiteb fid-dokumenti tiegħu. Kif jista' jkun ngħidu pereżempju fuq dokument tal-liturġija li l-Latin għandu jibqa' importanti u mbagħad daqshekk il-vernakular. Kif nista' jkun li ngħidu pereżempju li il-Kant Gregorjan għandu jkun importanti ħafna fil-liturġija u ma tisimgħu anki. Umma kien hemm affarijiet oħra gravi, jekk mhux iktar gravi. U wasal għar-realizzazzjoni illi d-dokumenti tal-Konċilju jekk tinterpretom din il-lenti li għandhom ikunu l-kontinwazzjoni tat tradizzjoni mhux l-oppost, jgħidu mod. U dak li kienet jiġri fil-Grisja, jgħid mod ieħor qed jiġri mod ieħor. U l-pożizzjonijiet tiegħu bdew jissolidifaw. U jgħid l-affarijiet m'għandhomx ikunu hekk, ejja mmorru fuq l-interpretazzjoni korretta tad-dokumenti tal-Kunċilju, dejjem skontu. U l-tradizzjoni niddefenduha. Hemm il-ħaġa interessanti hija li joħroġ l-ermeneutika tal-kontinwazzjoni. Li jgħid isma' il-problema ma kienx il-Kunċilju. Għas id-dokumenti tal-Konċilju. Il-problema kienet l-interpretazzjoni ħażina u żbaljata tad-dokumenti tal-Konċilju. Wieħed jista' jargumenta mod ieħor jgħid imma jekk id-dokumenti minnhom infushom huma ambigwi u jistgħu jagħtu lok għal żewġ interpretazzjonijiet differenti. Sidja għalhekk hemm xi ħaġa ħażina.
Fil-fatt din tal-ambigwità naħseb hija l-iktar ħaġa li l-Knisja saret tagħmel ħsara. U din għal tas-sittinijiet. Fis-sens li jekk taqra d-dokumenti kattoliċi u anke kitbi teoloġi, pereżempju s-Summa Teoloġika ta' San Tomas d'Aquino, ma kienx ikun hemm lokal dubju. Eżatt. La fekk kienu ċari. Eżatt. L-iskolastika, kienet it-teoloġija tomistika ta' San Tomas u tal-iskola tiegħu, kienet tkun ċara, il-punti kienu kunu ċara, jekk inti taqra trattat tomistiku tinduna isma' memx lokal dubju. Jekk taqra dak li ġej minn teoloġija l-ġdida, ħanajdu hekk, kollox dubjus. Ija xista jiġi interpretat b'iktar minn sens, iktar minn sens wieħed, fortunatament hija. U hawnhekk twassal għal dak li ġej, pereżempju, li beda mis-snin 60 u għadna sal-lum. Titkellem pereżempju dak kif studja fil-fakultajiet tat teoloġija, pereżempju, kellek universitajiet saħ kattoliċi li minnhom ħarġu l-iktar nies revoluzzjonari u li għamlu ħsara u eretiċi, eżatt. Saħan sitwa kien hemm moħħod minn nista' ngħid naħseb ma niskandalizza l-ħadd, imma il-parti l-kbir tat-terroristi tal-Brigata Rossa kienu ħarġu minn qdiet kattoliċi u minn universitajiet kattoliċi. Ġek taqra Renato Curcio l-komplement tal-dawn it-tip ta' nies u mhux fl-Italja biss, jiġri anke fl-Amerika. Hija inkredibbli kif ġed. U dinha wassal minħabba din l-ambigwità li ġiet malma. Ejwa. U qed naraw din l-ambigwità anke bħalissa sfortunatament fis-sinodu dwar is-sinodalità għax hemm kien hemm min isfijiet u anke kardinali bdew jattakkaw pubblikament it-teoloġija ta' San Tomas d'Aquino, it-teoloġija tomista. U it-teoloġija tomista hija l-pedament teoloġiku tal-Knisja għax irnexxielu jaqgħad dak kollu li kien tajjeb fil-filosofiji pagani ta' Aristoteli u jaqgħadha mad-dottrina kattolika. U dawn l-attakk li qegħdin isiru fis-sinodu dwar is-sinodalità qed joħolqu mhux biss ambigwità, ma niset jinkwetaw ħafna x'sa joħorġu bih tal-affarijiet. Meta tara kardinali sfijiet u saċerdoti li qegħdin hemm Ruma jattakkaw pedina importanti tat-teoloġija kattolika, vera tibda tinkwita. Fil-fatt waħda mill-affarijiet inkwetanti meta tattakka San Tomas u li jekk tattakka San Tomas ħatasal San Agustin, ħatasal ħatasal San Pawl. U tmiss ir-revelazzjoni, tmiss l-iskrittura. Fil-fatt f'ċertu aspetti llum qed naraw anke attakki fuq dak it-tagħlim Pawlin, speċjalment fejn tidħol sesswalità, fejn tidħol rivelazzjonijiet bejn is-sessi u bejn nies tal-istess sess. Ħafna drabi San Pawl jiġi attakkat bħala miżoġenu, omofobiku. San Pawl nitkellmu fuq xi ħadd Afrikan fit-żminilu kien għalli meta nisma' dawn l-affarijiet, għalli meta nisma' dawn l-affarijiet jiena ninkwieta x'dawn huma qed tattakka l-iskrittura mazza. U meta jħorġu minn ambitu kattoliku, ktaħem ħsara, xkieku għaltu tisma' bniedem li m'għandux edukazzjoni ta' xejn, għaltu nies li suppost jemnu jibbażol t-twemmin tagħhom fuq dak li qal San Pawl. Veru, verissimo. U nixtieq nikkonferma dak li qed tgħid dawn l-attakki kollha illi jsir minn ġew l-Knisja kontra San Pawl jipinġuh bħala mostru. U dan meta r-realtà kien totalment differenti, tant kien brillanti San Pawl teoloġikament. Kien iktar brillanti minn l-ewwel Papa, San Pietru. Għax meta San Pietru qal, isma' nista' l-qoddim minn irid isir nisrani, l-ewwel irid isir ludi u rrid jgħaddim il-proċess jekk raġel ta' ċirkonċiżjoni. U San Pawl waqaflu, issa kien jaf San Pawl li San Pietru kien l-ewwel Papa. Waqaflu qallu xi ġifieri. Bniedem Grek jew Ruman irid isir nisrani, irid isir ludi l-ewwel biċ-ċirkonċiżjoni u mbagħad isir nisrani, għallu għandek żbalta. U San Pietru tal-ewwel Papa aċċetta li kien żbaljat u aċċetta kif qallu San Pawl le min irid isir nisrani direttament ma jsirx ludi l-ewwel. Fil-fatt l-umanità u s-sabiħ ta' San Pawl, ta' San Pietru ta' raħ fl-ittra tiegħu meta jgħid dak li jgħid Pawlu Mnuħ u għadu fuq għalla volju tqil biex tifmu. Għammet li nistgħu San Pietru kien sajjiet u forsi bniedem sempliċi ħanajdu hekk. Imma San Pawl kien istruit. Imma San Pawl kien bniedem istruit u apparti li għalmu Ġesu stess kif fil-Arabja, allura San Pietru għaraf anki u bħala l-ewwel Papa għaraf li jisma' bniedem għaraf għandu dal-mandat u noqogħdu. Issa bda ħsibiet nagħlqu il-programm tal-lum. Nistednukom għal program li jmiss, fil-program li jmiss ħanaw il-kontra-evoluzzjoni u l-kontra-evoluzzjonarju.
U ħanaraw kif din il-kontra-rivoluzzjoni hija possibbli. Jew hija possibbli. Għax kultant isibni ta' qalbu jgħidlek isma'. Imma aħna li għandna l-Ġesu magħna, li għandna l-wediet ta' Marija Santissima, speċjalment fid-Debit ta' Fatima, m'għandniex għalfejn nagħtaw qalbna. Għalhekk nirringrazzjawkom tal-li segwejtuna u nistidnukom għall-programm li jmiss. Grazzi.